Is-saltna ta' Ġesu hija saltna ta' qdusija u grazzja. Imma dawn it-tnejn li għalina bnedmin dgħajfa u midinbin jinstemaw mal-ewwel daqqa tal-widna mhux biss tal-għajn. Xi ħaġa li ma nistgħux nilħquha huma l-qofol tas-seba' valuri tas-saltna. Huma biex ngħidu hekk iċ-ċavetta biex aħna nkunu nistgħu ngħixu tassew dik it-talba ħerqana tal-mulej matul ħajjitna kollha tiġi saltnatek. Il-qdusija tagħna personali li aħna lill-Alla induru lejh bil-kliem ta' San George Preka u ngħidulu Sinjur Alla, jiena għandi bżonnhom.